xaffarijiet daw. Hawnhekk dejjem hekk, kollox nofs leħja. Ma, dik fejn dik ġessi ħalli. Wara ħalejt l-affarijiet, ħalejthom xejn barra int. Ejja, ħanibdew. Għaw dejjem hekk aħna, dejjem kollox tard. Naħseb li hawn ħallejthom ejja nbidha. Hawn wara fejnhom, hawn. Qed tara fejnhom. Rajt? Hekk inta qasta fejn int. Susan! Mela għandhom qegħdin ejja ħajġri. Ejja, poġġi fuq dik il-banketta. Aqla. Poġġi lura fuq fosta, ha? Itla ġes u inżaħi. Poġġi lura fuq fosta. Libbisa maħek, jiġi l-papa jmux. Ġes, ħallik fil-paroli tali fuq dik il-banketta waqba tinżaħ. Stenna ta' għax daqqa taħaris li jeżat fil-post. Biex ma jkunux jidru tajjeb. Motti jidru xorta. ċarnek il-fuzullu għadqot iż-żomma għamela f-fużara jent. Għana għaz tista' nitkellem jew niċċajta xkull waħda. Ix veru billi għattina illi motti jidru xorta ta' sekem għalfejn għattajli bil-fuzullotti u inti xbin tagħmel x'tagħmel. Il-talba butik ma tirħilhom x'taħa ngħidlek. Isma' Verid qed nismaga wkoll jew lil tal-modi butik il-baħtilhom darbtejn xulxin għall-informazzjoni tiegħek insejn jew qed tbagħti bl-amnezija. Għall-informazzjoni tiegħek m'iniex qed imbagħti b'dik li għadt. U għall-informazzjoni tiegħek le ma nsejtx. Il-tal-modi butik meta il-baħtilhom bis-saħħa tal-ispjuni. Jiġifieri ma kellekx għalfejn toqgħod toħodha bi kbira għax il-mordati l-idea tiegħek lil-Lola għax il-saħħa tal-ispjuni il-baħtilhom imma t-tifsira tiegħi kienet ġessi. Imma bil-idea tiegħek biss ma kontx ixxommhom aħseb wara ġibhom hawn. Saru kana qed il-fantu l-kuren dejjem tagħtu biżejjed. Ma tismi kif qed toħodhom bi kbar, nisma' ħajġek ħajġ. Isma' ma, daqgħet ma kont nistennija minn għandek daw imissek tisni. Għal-paċenzja li kont nħu bik meta kont minnik. Dejjem tridok nixxifli kom. Ja xifli mota. Edħek tismaga. Morna ċajċaw ċinċin ċirew taħħet. Edħek, għodda kif għalli għalek seg di għala xanxek. Malek. Kull mandi torna xti. Ejja għadem minn. Għalli rajnek ċej sumula. L-għuna ta' titkellim nirili, għax jina unek il-padrun, għal-kumanda jien, nagħmel irrid xin irrid, meta rrid u kif irrid. U binti, lajn ġodari u lajn tifla tiegħi, sajt tal-poter li tagħmel li trid, x'in trid meta tridu kif trid. Aranata, sta! Ejja poġġi fil-qiegħda ħina, ejja poġġi hawnhekk. U issa dejjaqtuni dak, fuq li dejjaqtuni kull li tiddaqgħu dejjem ġildu li titgħu, issa dejjaqtuni tas-sew. U xed portani bellek dejjaqtek? Kol waħda? U fil-ġajnek tafel? ċensura, u qot attent. Tarġa tajt li jinsmagata, noħroġ lok ismu Eva. Aj, mama! Xeħde, u parriċina dik it-toffira! Għadda trid il-ħamila! Għedek għajnek xie Edwig Frenek! Bieċbelek li għen il-ċanga li mandi xir. Bieċbelek xie wahda tħallat lek il-terz mal-pinta.
Iva qed tħossru ġieħ x'imkien għal. Iva kellimni mammi. Ajjaw! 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 Tanti l-għalmeda t-tfol! Mammi, kellimni, ġessi għajġi, kull għalik ħeġi ġaġba, ma jgħajdunak xħasib meta jgħidrak tixbaħ lila, ġess mux il-bila tabib, biġri. Għara ma xarbila moħħa. Mammi. Susanna! ċempel il-tabib moħħle. Susanna! Ma tessiex nibbast l-loħta kek. Għalli! Isna ma il-bil. L-ewwel net ommi ma tax ħasħażin imħabba Daslu għalek ħasħażin! Ommi, tajta keddajn, ta' semmejtina l-led u ċfelek. Dim li għafri ħasba minni, miskina. Mamma, kellimni, mam. Dena għadek qalbi ċirjow, ta' ما عجبتني روح بالانجليز دقيقة اسمع هي كيف نستنى ابا تشامبر بزيك هقلم الدوت كيف دوت جسي لا لي كله شت يتشقلق لي اسمع قالك بتشاي دوت الماما مش هتتشقلق يدنا بجرالة رح تجيش نقرأ وباتشنسيا All right, Dot, الدوم شك يعجبك؟ كسولا قصار كيف بوفقاني فاقين أنا تيش نجيبوا لي زار مو تجيب لي زار أنا كوها بطرة مو أيه هنسنا من نفلة خلفة حساسك ما معموش انا insomma اللي تريد روحي اما حاجه واحده انا لك كنيت احكي بعد الساعه روح هذا قدام السنيو ما عندي وجود الكاتاليا ياك تدك لي عملت لي تدك البقدة كانت الثانية هتفهم قصده اللي عملت له الفرباتور دكتورة من هنا بس داك يجيك داك الزرمون لسه انا مارادونا عبدودي كباب يعني من الموت هاي ما تبديش تتروى ولا فرصة تشتري الرجل صحيح أنا بروبس شيء عشان انتي أنا عاش ما تبروبش انتي على الكيس اوف لايف فرصة ما تبديش ايوه كيس اوف لايف مش ميتة ديك ليتة مرانة كانت الصوت ديك والله ديك الصوت لا تحقق سمايتة شكل ديك الصوت كيف يوم اللي النبي يجي فيني تعمل حلقة حلقة وتشهلة يا قلبة مسكينة يا كلب لا لا دنكاتورة تفضل
jammela kif tabib. Aħi jiena ħalli ruħi fideħ li kun hemm bżonn jagħmelux. Ma inti qalbak qed tieqa bħal-omma, żewġ ġemat. Ej, vera ma jgħidx ma. X'inhu? Forsi mhix mejta bix-xemar. Mejta ara li kienet tajli ġesi. L-ammont il-ġiżirana għalik għax inti li tal-li tħobbni u veru imnalla ħallejt għalilu musa niksirlek qalbek għara ħonoħod għal-ġiżirana. Ejma, hekk kienet tajdlek lilek. Ma miskejna l-mami tafx kienet tajdi lili. Kienet tajdli Susan l-ammut lilek intik iċ-ċriket u l-brazzuletti. Għalla ħares ma konċ int għalija li bil-ħjata tijak naqalaw lira ekstral biex najxu ħajja ħjar mela bħal oħtok ġesi u missierek daw karrażon biss jaħsbu. Inti ma kienet taħodni nofs il-paga lili. Dere moġna, kollox ma dektek! Ma ngerbxek. Għara għana l-elezzjoni li ġejja. Senatul-vot lilek. Flus, għetjeme. Għara, eħfar fuqar il-mas għalli natuk il-lura. Dot! Missiri tikrulu jimuxlulu bis-sintik ta' jilli trid inti. Issa dan diskosa darħin jew u intbaj mistek tistħida. ċeċe ferri meżen iftħejt. Ekki li għol, laqqas laqqa bax ħadajnija li ma zar ma jteċ, ma jteċ. Laqqas kafa maħalla kera, Sewa għajlek mistek tistħijin, ħadd iċ-ċurika, ħadd il-brazzoletta u kontu li ġurket lili. Skozi da xej ġez. Tugu inti ma mistejtix il-ġizirana, tugu jina ma ċaqla. Naġġalina l-qazzatuna ċansi ma s-salaġejn. Marre, tu. Dana qalba miex qed ħabbar u tikbar li ma tanqasis. Ara, sewa ħaċċat. Murjen. Sewa, sosanna. Ara, enti mo daqxej għal-patripaw. Ajma, dik kif murandu deħen. Ġawwa kif kun ġej għaddi għanċaver, ta' twieba, ta' l-ġu klinċisna. Immu l-maħħam. Enti murant ta' reġgħat erba xamat u erba gandleri. Namlu t-nejma rasa u t-nejma saħafa kalla l-kalbu. Ħareċens, ma jidirlekx li qed taġġel wis dana kif batta safer ta' twiebet meta jilli tabib min ixxertek martek ix mejta jew le. Kienu ħafna li qalbu waqfet mit-taħbit tagħha u wara 6 sigħat rejgħet fit-taħdem il-ġdid. Jien barri wieħed intik ċens. Għamlila konsulta. Oh, le, da tibdaħħalna x'fis. Għalli fl-ispejja! Ma t-tidiex, Tarax, ċini karadar. Imma nix kif da tajli ġen. Kif marħalek, dak li hija mejta u jien tabib ma nafx. No, mela ma naf, dik li rafat fuqajiet, ma tix ma nutra li ma taċ kelma. Ma ta' kelma, kod bil-lejt, kienu kod boħlax kojim, ma sena nofsija, ma taċ kelma, mux bil-forf mejta dor. Daj, dot, kollox għajtak ġiba somri flus. Jena kontu nemmen, għanzi kull dinsab żgur li entu ġużatija kontu dinħablu. Għanza, konna, xitza. Għanza mejlu tani konna, ta' bil-ħanimon bis konna, ta' għaxum bad d-denna fejna bimġa. Ġilla laħar ma bqajtux. Ejba, għax
x'ridek, per eżempju, l-Olanda ridek tabda tfal. Ridek tikser il-rekord tad-dinja biex iġibuha fil-Guinness Book. Mbagħad bajna bejn ħaġa oħra fuq il-flus. Mbagħad ħaġa mbagħad oħra insomma. Ħaffajna sejrin eħħa, tifhem aħna. Mbagħad. ċens, għaqna rikurġita. L-aħħar ġlida li kelkom fuq ix kienet. Ej, wejwa, kont insejta. Għanna fakkarti. Sewa da! Mux fuqat l-elezzjoni. Imma kif ħadd l-elezzjoni għalli ċens? Għatina, propjament tifna tej l-unu lejla. L-unu għatlaq l-dat. Meħħat li lej, il-għatlaq l-avokat. Eman joranta, u jeskienet, ta' mustaqalt li Ejja. Għamma ta' t-wanem, ta' t-ħal-mintri, joranta, u jeskienet. Joranta, bejka, ħaxċa u ħajja. L-avukat mux ta' min jabda, għax barra li għaxka ħafna għal-flus les biex jagħmel kollox. Imma twarek, kien ma stax jibem xrat fih, irrid inġibet leħ. Għax dan tiku kelkom xi kawża u refaħilkom ngħid paċenzja. Imma dana xejn. Għandek raġun ġibek għamtalaw. Għandek raġun dota. Jira, najdelek da, kon ħad naħseb ħazin da, kon ħad naħseb Ejja. Ġuża? Xinti tajt fata diskorsi. Mela, le, u najdelek da. Da laħħal, ma ta' kienu taħroġ waħda. Kont maħroġ waraja, ta' bax, ħanna għarfaj setmur, ta' kollha. Kont tamla rasa. Mux rasa, kont namla, ma kont nidaqqa ma xaħannu tal-imbej, kont nidħol ma għammek, U ma tispiċċa l-assa kif jidħol biħanu tal-imbit. Mela l-ura mux ibiskel qed tiżmaga anki inti bonswa, mela il-mama issa inti taf li iktar jiena miġbuda lejk, imma ngħidwa kif inni. Il-mama ma kienx tek, u mbagħad l-avukat qas iħobba minn nisa. Jiena naqbel perfettament ma dak li qed tajġes iċens. Le, da l-aħħar, da telfomment. Da l-aħħar, kienet qed tiddan nisqod mill-mera. Kont sekkjem ta' Ma mux il-nisa kollha jiddandnu ċens. ċara, ma tim dis-sekkja. Kon ħames tim tamlu makkobbi. Mux jikta, nofs il-paga. Nofs il-paga tixrab il-bizeta taħt. Bizbiet, bejnietna ta' dor, kella xi 30 par. Bra! ċiċepetti ġifiri! Ejwa! Ħodin tiħraġun dot l-missieri. Veru, il-ftit ħin li kienet tkun għawa, ftit ħin kienet tkun ġoddarta, kienet qatta qoddim il-mera. Tipprova il-wejjeġ ta' fuq u speċjalment ta' taħt. Tajċ kem konna nitqinu Susan nittawlula minn ximkien. Xej, qas kienet laħħaq maħħa Susan tħitila. Susan dejjem tħitu għommi iktar trit. Konna! Il-nisa mux kollha kif il-nisa kollha jek. Mux taħħali jkun. Ma tawx dan, kullu falu ċens. Għajessu daħxejla biex ma jsemawniex dan. Inti bizbis l ħagġa lek ma tarani l-sena l-oħra. Għarra mis-sekret li ħattu New Year, Għambar, l-ongi ġorni, u taħdon bil-barra affarijiet, għax l-lum zuza u għada jent, ta' Għax jabta da, ċens. Għala kammi nizar minnek jen. Ħabib, dan xtoqt id-daqqa għalix mitu l-ħrib qabel il-naċta. Smajta d-dak! Ta' kif bil-latin, ta' Skużani, ċesi. Kompli, dont. Ma, izbesti bek ġibilna xaħat tiħor għaw ġew. Ġifiri, kellim nix tħilli li ta' Iġifiri inti għamil tħsib li terġa t-sewa ċissa. ħannajdlek ruħi. L-ewwel ħallu xi 4 ijiem vistu lill-omma sewa, ma tkun insib xi oħra ma taf kif. Jiena impatti ta' xejn tal-klieb dew. Sakemm kont sajja. Għamela xejja bejna bre. Innek professor dan noħodna bot-tambla. Fatta! Fatta! Ismani, pa! Isma minni, di l-bicċa xogħol insija. Isma inti mhux qed tagħmel ħsieb li sib xi waħda żgħira. Ismani naqra. Iż-żar, ifimni int, iż-żar kull-jum taw inti fl-aħħar kull-jum. Kenna xi tromba, għammod bit-tromba b'kollha x'inhi. Ara pa,
daflek, ara min se jitimak, għax aħna ndablu rasna ta' min tiġi taħseb li ħanqodu fid-dar tagħna kankru barroni ma saqajna. Lejna norrijeka kabel. Ara kemmek safin. ċaċċat kabel. Kolla sa 5:30 b'2:30. Kolla sa 5:30. Jitmin għalija kena kitwali. Allora noi tennek namlu għakokka nifranka b'naħħa. Ara, naħna rasi. Allora tiġi Tiġi daħseb. Għana ċez, ħallik mill-lasafar. Għajda ħej. Għanna namlu kollox tal-prim, meħxie tajt. Da skollu tal-prima. Kamula. Għaf kam kienet t-laba tal-prima. Tal-prima. Saqsih kem tiġi l-ispiża? Kejlu bħa. Ħares. Għana tal-prima sewa. Maċa sepportani. Għaxi kam tiġi l-ispiża. Naħdim mielek ċez. Ej, waħda ma. Bittul il-bitċamela? Ħallih favorti ma jirġuri. Tal-brajter jgħamil għala. U bi-slow motion faw kon. Daħxej tħassab għandu. Kem sabi? Tiswi 300 ċez. 300 lira? Kif xinu? Għana għamilek ċenza għaxħali. 300 mela zuza ħadsu 300 lira. Għasma ta' kena fajja, għasa għala sameka. Għallina ċelma 300 lira sa ma tarax? ċez għalija mill-3. Ta' sekonda jiswik mal-200. Imma ma jkunx ħaġa, u tesa tkun blakata, għasa inna xie għajdu. Ma jgħidu xejn fil-kas inkantajin fil-knisja. Għalek mill-nis, kaxi li takku medu għaffarijiet, jinta xabinajt. Sawa, illi il-differenza bejta l-prima, għalta sekonda m-mitlira. U mitlira, għala kem nixofin bejt, għalli bejt għandek zonnu jena. Lukki ġawni sen. Għala jaħassina kif miet il-ġuza kienet għana kan tajba. Da kif ħallit naħe? Għara ħalli naħe. Da kif muddet? Għara ħalli muddet. Għara. Għad taħseb l-ħtelta jen. Għandek zbalta tista s-saksi. Le, veru, sewa qed jgħidlek missieri, tħares bil-kraħ xejn leħ, għax mhux qatila. Smajta. Tlewmu naqra, imma mhux qatila. U xitam telġu, xitam tawdu. Jina ġejta u natik l-omu, daqsek ma jfissirx li għatlek li kinta, il-wahda. Għara, daċċej. Jena nirringrazzjak minn Ghandi, imma kinti ġejtaw biex tatina l-omor, biex tiprofitta ruħek, biex forsi tatla xie vot. Sejjarrarek għax għana number 1 għaddak! Bejna Daċ basta huma, mela jina unek ġejta l-numru jew għaddumi. Għawnek jina ġejt biex namel id-dover tiegħi għax jina u ġuża konna ħbib kbar. Jimporta naqta la troffa. Smajtu xqal, kienu bibbar. Mela sewa kont qed ix-xogħol min? Għaluli, ħaret. Jena għaluli, darres li l-ġuża kont ħbib kbar. Dak sera kaw tafani, xo għax maqbatkom fil-fatta, għax tuħot il-ħans fil-għamma. Mela, u kien ħanx nela taqqa u jien kont nasar l-ek tiegħek. Tħisra tajtejna mara għaddar. Mela jtqed tiġġenni mela fis-sakra. Fis-sakra, għamu għallina minna mġenninteli għatlaq bieċa da marren. Laqqastina t-toqqat d-dajja ħabba fej. Mux mela kien. Mux bil-ġdid. Issa! Moħħo ċez, moħħo. Issa inħalluhom jitluhom. Mbagħad wara nfattu wieru niġi miegħek. Le, mela ma smajtux jgħajtu stess waħda din. Għajna, illi użuża. Kienhom d-dbat. Xu waħda din għala minna. Etlaq l-barra ma raktari għala. Etlaq minna. Sejjer, pero sejjer żmilx taċer. Vera mid-ġuża kienet tiġi għandi ta' spisu kważi kuljum. Imma mhux għandi qed taħsebit u mbagħad jien wara kollox. Ma l-arma kienet tiġi id-dar. U inta kont għalija tiġi id-dar waħda. Li kont raġel, li kont sinċin kont għadela.
Dawza, manġi per raġel, manġi per ġesi, manġi per Susanna. Rosela, uskuru inti li tħanxarni non għax tinek tiġi ġuża. Mulara kiku ġi ġesi, jew l-oħra Susan kont tħanxarni xaħġu għawa Dara ħalaq għastimet fil-bottani ma t-boħra għedi xaħata pedoni għandek. Għu għandak reħa ta' sada kaxli. Ara, eja naqtawa, ara sir avukat. Hu paċenzja, morinna l-barra x'fissiri għandu ħafna dwejja bħalissa, għax mitet il-mama. Ara, le, mux għala kanda dwejja. Għax il-numlu għada tretmut ġuża sawa. Jena dwejja ħuwa. Illi ma nafeħ bit il-flus u intak, ta' ippermetti li waħda, ċe. Ma nifhem. Ejja kappera semxej, jina semmur u la jitfnu l-mama, ejja sal-uffiċċju ġen. Mela x'nagħmel? Għamil, u sfattak il-mara se t-sfattak il-tibla. Għara xbuttobet, għakwarandu daħċekka. Le, pa, jiena t-dok biss. Mux hekk. Ġuża u it-tfal mux l-ewwel darba li ġew għandi biex nagħmilhom vista, allura b'daqshekk int għandek taħseb ħażin fija. Għawħċandek staħsam dottin, ma ta' kienet tiġi Zuza, u ma ta' kienet tiġi. Tibżax li kienet tiġi ġesima Susanna, kienet daw, bejna fjiet. Għadna sammejtilom Da jiskur ma t-tix tort it-tabib, ma t-tix tort, u skulli ma jżommilhomx flus. Li kiku kont tabib, jibħalu kont namel un bat it-tfal tijak ċens mamra mux ħazin. Xinti tajt u xinti t-tinsinwa? Jena raġel pero l-ura xinti tajt, ta' għasek konna xnajdu l-mikra, għasek law ġesi. Għasek law, ridek tajt il-verita u din kulħadd minna biza ta' xejn u minn biza minn għatħat. Għajdilom, kemm minn darba ġejt għandem biex nibista? Għajdilom, tibżax, għajdilom. Ħajdi kollha. Le, mux ħajdek kollha, kemmilek il-izviluppajt u ħadd is-sura li jinti Ole, għajdi ħamadu nixfu għajna man-nies. Ma mhux affarijiet tagħhom xemm jiġi l-ispiżerija u x'noqogħdu nagħmlu hemm li affarijiet ta' ħadd. Ġesi, għamilli pjaċir nibqa' nagħtulek umri kollu, għamilli karità. Irrid nagħti risposta lil dak il-makkar. Ħares signorina, Dan il-50-50. Jek tħossni m'għandek twieġeb li domanda proċedix, mbagħad il-papà fin-nofs. Xinti brava, il-papa, xinti bene. Għaxu sawa salta. ċens, mux bil-ġlied, din il-bicċa hemm bżonn li tiċċara ruħha għax inkella se tasal biex titlef il-kirurġafija. Kif jaqgħu tabib għadek minn dix-xejf li se jtiklulu ċensu l-tijulek. Liktar issa li qed tinvistalu tfal b'xejda skun li tijulek lu. Ara xintajt. Mena ma jtijulekx anki kont intijulek jieku kontamil. Ara xintajt. Tawa bis-sejjed is-saħħija x'issa ħasen id-dejja ta' pa aħjar ta' mill-Londri il dan nies ħajkalmaw naqra. Jien ħammur iġib il-Susan għax għatlek illi teħelem. Mhux għandu għatribor kif mur għandu teħel. ومن عليها تقتل فرقة المليحة كروادة Għallik la ġuża reverendu. Dispjaċini ċen, mux bħali vera. Mulejat il-ġuża tagħna, is-srif ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jidri fuqha, is-srif il-paċi jekk ikun, rekwiem eterni. Rebbet maċadejs. Irranġajna sabien irranġajna. Kelsu ma nix ikon għoddu għall-aktar ferma,
ma jkollux għall-imbliqan. Xinti tajt l-imbejt u mux imbejt, ma jkollix għal-imbejt. Tix tamilli pjaċur tindaħħaġ x'namel biflus jien. Anzi, jena ma t-tekx li jinti xie bombardu għawxen ma dak fejn. Emprolju, illi ta' beċċa kaċċa daqfex t-taħħaġ mezzira. Jena t-lak bas l-ġuza ħatma switkat mezzira fħajt għal-separat mejda. U l-għak t-da bxeħu da. Inti għandek raġuni, ma inti taf l-affarijiet kif huma sejrin. Kif inhu? Oh, taf kif huma sejrin ċers. Bitlet lira ġuża ikolla u d-diesa bil-kant biex xema l-wiesa u bitta fit-laħmar. Mux tajjeb il-ċers. U ikba. Ħaġa waħda. Ver, kien seħħu xal-politika. Għajna kont najdlu li sena teħlawnu għalih, bazgur li kien iżom li nofs. Il-vot iswa mitħla deb, għat iġora, inti taf ġifir. ċers, naħħallik mill-vot issa nkellem jien il-saver u nifranka li l-ispiża tal-ispejjeż tiegħi, tajjeb hekk. Ħadd irid jieħor ċers. Ħares, tiġi li tħollina u nipprova ngħinek u nirranġelek kollox jintri ċen. Imma kemm intinsifidu. Mela jingħadlu li se nħallas kull-funerals kull waħda, jina kull matlu se ngħinu u meta tlu hekk nafx kelli f'moħħi. Kellek f'moħħok. Kelli f'moħħi li ma nħalli l-ħadd jisir exchange. Ħalli l-ħadd jisir exchange. Ħaddi b'qasku. ċen Sara, issa sejjen jiena. Meta tirranġaw, ibatajt li dak kollu li tkunu f'temtu, tajjeb hekk l-omor lilek ċens. Grazzi. Telli għalihom. Issa ma selli. Għajja mela b'sum fajta jrejja law. Għol wahda. Għara kem ġejna sajja għanna li ma tistax tara dublet, u dak ma jistax jara għalziet. Għanda raġun, ta' Isma ba, inti taħseb ħażin f'kulħadd, ta' naħseb ħażin, u m'għandix xfiex naħseb ħażin tolordu dwarru Gnisja biex titolbu minn għalikom u teddaħal bejna fil ħelif tajdu fuq n-nies ma tagħmlux dik il-Knisja tagħlek mora l-meditazzjoni support, mod biex tek fuq n-nies. Fim? U għaj ma fajn kħalfi qed tirrabja maħna x'noqogħdu naraw fit-television qabel. Dak inti tittarra tal-Ljum Fond, dik tittarra tal-Kanali. Zigzag, ekk ma tejjera. Anzi ta' żrieġ tal-inħobna. Ta' żrieġ għal-żebel zejja ta' fejħa kessa xakkar fil-xur. Naw fejn edika, fuq it-tabib. Fuq it-tabib, ejwa. Għara, Susan. Għajli fa. Susanna. Dik għat morta ma xie wista għant il-tabib. Iva, ġili mort? Mortu. Għalix? Għara kiku jkollna nagħmlu l-kont tal-visti u żjara li tagħmlilna dot. Għara kemm jitla, U rara kif jitlalek tabib. Biss id-dinja kulħadd bżonn jostax. Mela xaġa, mela l-oħra. Id-dinja ma timxiex bit-tobbolaz ma fukati biss. Allora, Għammara trid ngħinek jiena dik li tħollok jiena. Isma' Silju, qatt ma tħadlek l-affarijiet tiegħek taf. Mela ħallina ħala ċentesmu bil-kwiet. Għara, ġet, għara, għasta minni xaħġin. Saber, għax qed naħseb, jiena nissuġġerilek illi tagħmel kollox tal-prima. Mbagħad ibgħat il-kont lili. Konna, għawaj il-kontilek taf. Invitanu. Ejwa, u jien ukoll. L-ummu lilek nagħti. Bħalma emerġenza. Dubbajnieħor. Nittera tabib qed nigżu l-kuxjenza ċens. Għara xinti tajt avukat taf,
Għara xinti ta' xli li m'għandix għalfejn tinkiżni l-kuxjenza, qed tismani, jiena ħabib tal-qalb ta' din il-familja. U għalija les biex nagħmel kollox. Pa, tagħmel obbligazzjonijiet ma' ħadd. Ara jiena naf li ommi għandha xi ħaġa mwarba fil-ġemp għax dejjem kienet iġġemma dak is-solt. No ma jien ma nafx no roħ issa. Pa, ma nsibux naqsmu l-kont bejnietna. Jiena, int u uħti Jessi. Li niddaħħalniex fin-nofs ta' x'bin tkellem għalik. Jiena m'għandix bżonn l-funerali, se nagħmel kif qal id-dott u nħalli minn għax flus m'għandix. Ma ġes jekk ma nsibux flus, hi. Allura nbjew iċ-ċrieket, il-ġiżirani u ċappetti li ħadda minn fuq il-mammi. Imma kien nitbaħħok malu. Id-dott lesti li jidħol għall-ispejjesu. Lesti li ħallas kollu xu. Jiena bħal matlek flus m'għandix. U l-ġiżirana ħatta għaxi kienet qalbi biex noħodha. Kifini. Peressejtu l-mamali li ħallitni prokuratur assolut taħħa. Tennu l-deb. Irridom issa bidejja ċreket il-brazzuletti u l-ġizirani ma miskomx. Tisir ulomkom għada sħuna prezente katavero. Għada ma stelax, skużi. Ara, sur avukat, jiena l-ġiżirana ħatta, għax kienet ila teqreb fit-trit waħda bħal da sesa u dijin xrajtila. Tajjeb għandek xturi. Xejn, għaliex nagħmel tajjeb għalija jien. Tajjeb għamel it-trita għaw mit-tixċer bil-vot ta' ġesila li jatatiju Aj, avukat. Isma' dott, veru li jiena qatt ma ġibtek hawn għal xi vista, iżda nassigurak li saqajja u ma Ura xinu għadden ċenslem. Jew trid niġi l-ispiżerija biex inkunu waħedna dott. Għajti ħada bizzej, missek tisħiq, għaxi ħannu tallaħa ma' għajti ħagġa. Esma naħxela għara. Jekk int għandek bżonn tagħmel xi vista, ħabba l-appendix, sewa. Jagħmellek vista, dak ma jżommlok flus, basta fl-elezzjoni ta' traħib numru 1 tajjeb. Għal, daħan kien ma jdaħxi. Għax essa sewa, essa jaddu xie l-batijiet. Jena billi metet ġuża, kolli breakdown, sewa. Iġi għandi, u naturalment namillek ċertifikat, neżaminat, namillek vista biex inti tkun tista' tgħaddi bord. Ej, ta' watchman jien. Ħabib li għaċens u jena għalek wahda, li jekk inti tasal biex tieqaf mi xogħol, tparpar bħal ġuża. U għadak t-tat mutlux ċensa xie tlevvot it-tabib u ma tanċandu Għara għannajdek dota xina sawa, jena kunem bżon fejna fjeni u kunem xekanna mezzowda biex t-taħħa, xie ħejla. Għaxina benken għansi, Għamel kollox. Skużi pa, sur avukat, għandek xi kanna mizduda tridna niftħu ilek. Jekk ikolli xi waħda żgur mhux se nħallija f'idej missierek xkull waħda. Il-bib għadkom miżdud marrufħu. Ġobet il-lankwit mewta iktar minn ħajjita. Ara rrid nerfa' fiha ċensi. Ġennex kull wahda. Għares, jina nissuġġerilkom li għax għandkom xi libsa sewda. Għanda. Kontent!
شوف خدت الكويت خدت ما مش حسبك لسه قدمتها الأخرى عشان كده توت عشان كده يكبر تكلبسها probably تحسب اللي سان بيترو يبصها أنا ما تقولش موت أنت تدير لك موت وين ولاد أنا التاني بس تتكلم احفظ كورة من البيت لسان نشرب رقص الكفرة ما أنا رأسه ورا الخوصة يعني واسمع توصل لهمريتها اللبسة تكون سودة تكون حمراء تكون خضراء تاك يا لك ورا شهرين بتشا سيرة شكلها البردين Pietro Mareda la calura. Mela xinu pa? Għalla ħares ma kienitx ija għalik. Jina fuq kollox għax inħobbok ma ridekx tixrob da. ħabni niżilt nimsamni fil-kantejna. Veru ma, għax tħobna tajta tilqata ġennitina? Għal-ġizirana. Jena ma ħatlek xej. ħaddek billi ħaddek ħanini. Jina nafu da xej wahda zbukkata. Ma konx naf li ndaqsek fuq l-istonku ta'kom u dejjaqtkom x'waħda. U xinti tajt, ma? U dejjaqtna! U le, ma dejjaqtniex jistaw xek ġidba. Ma dejjaqtna. Imma allura ma, biex ġeltna nemdu illi inti verament mejta. Dak il-galanton kien miftija miegħek, Propjament, mux niftijan maħħa kif qed titkellem, imma biex ngħidu aħjar, l-idea kienet taħt. Imma inti bil-fors nikomplejta x'inti bdejt għajdilna li qalba waqfet. Kompli maħħa. U għajduli għaliex issa dan kollu ta' Għajdilhom ġus għaliex, Għajdilu mara, jinaħt forsi, jekk natiħ qatal il-ċensu jaħseb jina għamilt imħabba fih, fejn naf li jibdel ħajtu, ma jibqax jixrob imbit, ma jibqa jiġi id-dar kmin imma xwaħda di, flok ħaqata jisjet ħagos, ma kien tabta, kelkom 700 sena biex teħersu minni. Ona Zuzana. Jena nħobbok Zuzana, nħobbok il-koll nħobbok ħafnara. Ona titkelma ta' raġel illi nibdel ħajti. Laxxi ta' raġel u kien ibej. Laqet tejtek, tibda ġib il-paga kolla u t-tijeli. Kolla! Tibda tagħmel woxi futi fil-bit. Niftan draj. Laqet tejt li jenta, jina narġa' nkun żuża tiegħek li kienet tħobbok, inneħi n-nervi kollha u noqogħdu fid-double bed. Ma! ixtri li baby boy. Sena ħejt il-abtet kollu, roħi. Ħaġa li mistek il-hotpants tal-ġej. Imma rax qed ingħid. Sarġu nibdaw. Ara ma naqbdekx ma xi edwiċ fenek ta' ara ma naqbdekx xi ħanut tixrob li terzu pinta kella taf x'nagħmel. Ma parisi U wara ma tiftaħx toilet ma. Grava, Jessi, grava.